konsultazzjoni irrid ikun sejjes fuq studji. Aħna milli rajna daw l-istudji jammetti huma stess li laqas kellhom ċans jidħlu fir-reqqa fuq kull aspett, foldieri diġà qed tibda minn żvantaġġ li qegħdin naraw f'kull kamp mhux Tellimara biss. Ma jistax ikun li m'għandux impatti ambjentali fuq iż-żona u ma jistax ikun li m'għandux potential impacts fuq iż-żona, x'hekk jiġri aċċident. Għalina dina ħaġa ġdida u għandna bżonn jiġifieri studji u persważjoni serji. Għandek l-impatt soċjali, l-impatt ekoloġiku u anke l-impatt finanzjarju. Ma jistax wieħed iħares lej parti waħda biss. U safejna fina qatt m'hemmx studji ta' dawn li wieħed jista' jikkommenta fuqhom. Jistgħu jinsabu soluzzjonijiet kif il-mod il-ħażna tal-gass ħadiġi maħżuna, forsi hemm soluzzjonijiet, ma pereżempju dawn biss joħorġu wara li jsiru l-istudji neċessarji. Noise assessment dejjem għandu jsir bis-serjetà. Jekk jirriżulta ovvjament li noise assessment sa jkun ta' detriment għal min joqgħod fil-viċin, allura għandhom jieħdu l-passi biex jiġu protetti dawk in-nies li huma fil-viċinanza ta' dan il-proġett.